Dan il-programm qed jittella bl-għajnuna ta' ProTrade, MFCC, Logo Express u St. Albert Ironmongery. Int min int huwa produzzjoni imtella mill-istudenti tat-tielet sena tal-Baċċellerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fi ħdan l-Emcast. Merħba l-programm ieħor Int min int fejn is-suġġett tal-lum huwa fandoms, però tistaqsu fandom x'inhi. Bażikament huma grupp ta' nies għaqda illi jiddelettaw f'topic illi huwa komuni bħal ngħidu aħna xi serje, xi logħba jew inkella xi film. Però biex nifhmu aktar dan is-suġġett ser nibdew Int min int tal-lum billi naraw filmat illi ħejjin għalikom. Illum se nkunu qed nidħlu fid-dinja ta' fandoms. Nibdew mill-bażi. Il-fandoms huma sottokultura magħmula minn bosta nies li jidentifikaw lilhom infushom bħala parti minn komunità li normalment jirrelataw ma' franchise, mużiċisti jew serja ta' televiżjoni. L-ewwel net, kont taf li fil-passat qabel l-esplużjoni kbir tal-internet ma kienx sempliċi biex taqsam l-opinjoni tiegħek ma' ħadd ieħor f'distanza twila. Daqskemm li xi ħadd ieħor kellu jappruva u jitbagħat fl-lista tal-posta għan-nies biex jarawha. Il-fandoms huma kollha dwar li juru l-imħabba lejn il-franchise favorit tagħhom. Mill-ħolqien ta' fanarts, diskussjonijiet ta' teoriji, jew sempliċement l-interazzjonijiet speċjali minn memes, għal-fora jew diskussjonijiet sempliċi. Il-fandoms jista' jkunu komunità b'saħħitha, tant li tista' tinsiġ it-triq tagħhom lejn il-kreatur. Każ bħal dan ġara fl-2019, meta l-film Sonic the Hedgehog kellu jerġa' jisir minħabba li d-diżin tal-karattru ma kienx reminiscenti għad-diżin l-oriġinali tal-logħob. Fl-aħħar mill-aħħar fandoms huma dar kbira għal dawk li jaqsmu l-istess interess u imħabba dwar il-franchise favorit tagħhom mal-kreatur. Issa ħaniltaqgħu ma' ftit uħud li kienu jew huma parti mill-fandoms bħal dawn. U wara dak il-filmat illi segwejna li forsi ħajrek illi tissejħeb ma' xi fandom partikolari miegħi nilqa' lil Dwayne illi miegħu ser niddiskutu iktar il-fandoms, persuna illi huwa midħla sew ta' dan is-suġġett kif aħna Dwayne. Alright, okay. Alright, nixtieq l-ewwel nibda din l-intervista billi nistaqsik xi ħajrek illi tissieħeb ma' dawn il-fandoms. Ħafna raġunijiet ta' pereżempju jiena fl-ikbar fandom li toġobni hija Pokémon, fissat fuqhom, għadna sal-lum. Mindu kont żgħir bdejt, bil-cards, bil-logħob, bis-serja, naħseb kulħadd tiftakar it-TV series ta' Pokémon fuq l-Italja Uno, Cartoon Network. U mbagħad bqajna sejrin sal-logħob u Pokémon Go issa. Intfajt fuq Pokémon Go bqajt nalagħba sal-lum. Mhux minn ħarġu eżatti, iżjed lejn l-aħħar meta ħarġu x-shinies, għax fuq ix-shinies li jżid importanti jiena personali. U ħafna serji wkoll li jiet fihom fil-fandoms, pereżempju anime, Breaking Bad. Hemm ħafna fandoms li ġew fihom jiena personali. U kif tissieħeb ma' dawn il-fandoms? Tipo x'inhu l-ewwel pass illi rajt il-film jew kellha labt il-logħba, oġbitek u tixtieq tissieħeb ma' fandom partikolari. X'inhu l-proċess? Mela l-ewwel jikkonsum the medium obviously, importanti ħafna tarahom, tilabhom forsi, jew tikrejahom ukoll hawn min jagħmel meme page pereżempju biex jibda getting more awareness għax-show pereżempju bħal Pokémon. Għaw min jintafa f'Discord groups, Facebook, forums, online, jintaqaw ħafna gruppi jek. It could be also a small group ta' nies, like just ħbiberija, per esempio għandi grupp tiegħi ta' Malta, ovvjament, fejn immorru kull ġimma la' Pokémon Go. Imma għandu koll nies barra minn Malta fejn nitkellmu fuq Pokémon, fuq l-logħob, fuq Pokémon Unite.
hemm ħafna modijiet kif tista' tidħol fihom u tiddiskuta man-nies fil-YouTube comments, fil-Facebook comments, Reddit. Ħafna modijiet tu bjoni s-lum ġurnata. Fil-fatt semmejta daqxej diġà inti u kont se nistaqsik fuq għaliex jekk inħarsu lej forsi x-xena internazzjonali tikkomunika biss tru l-internet, però fandoms li huma lokali tiltaqgħu spiss bejnietkom? Jiena nitqa' spiss jiena persona għax Pokémon Go is a game li tittoħroġ bil-fors, timxi. Tisloq id-dar fil-verità, imma tittimxi biex issib l-affarijiet tajbin tittimxi bil-fors. Alla kull ġimma nintaqgħu qegħdin grupp ta' xi 20, qabel COVID niftakar konna grupp ta' 100 għaw Malta kienet vera daqshekk. Niftakar iżmin ukoll fejn kien hemm dil-crazy dik il-craze ta' meta bażikament għaw Malta wkoll fissa kulħadd fuqha u issa jiswa terġa' jibda sa bil-mod. So kull ġimma aħna nintaqgħu grupp ta' 20 jisna nintaqgħu nidqu mmur nimxu flimkien u nipprova nsibu Pokémons rari. Jien wieħed mit-top players ta' Malta wkoll mhux biex da, wieħed minnhom, so kojt għalija. U xi jfisser għalik li tkun parti minn fandom għaliex vera qed nitkellmu fuq xi konsisti li tagħmel parti minn fandom, però fil-verità illi taqsam ma' xi ħadd ieħor xi ħaġa li tkun viċin tiegħek illi tieħu gost tilab, tieħu gost tara. X'verament xi jfisser għalik? Għalija personali Pokémon is quite a game li hija rooted fin-nostalġija tiegħi. Like minn kont minn dejjem kont nilagħba u bqajt u mbagħad sibt in-nies li also għandhom istess ħobbi bħali vera bdejtek tferraħni iżjed. U Pokémon Go hija logħba li taqqat in-nies flimkien. Taqgħadhom flimkien biex nibqgħu nilagħbu kull ġimgħa għax kull ġimgħa jagħmlu event ġdida. Ħallu ħajja logħba billi jagħmlu events ġodda kull ġimgħa kważi. Like, it-tuk 7 ijiem, u 7 ijiem event ġdida. Tħallas naqa flus, ovvjament, għax ħafna mill-events huma bil-flus, imma mhux xi flus ħafna imma. Għax ġija logħba tfal fil-verità, imma ħafna mill-fandoms ta' din-logħba hija nies kbar daqsi, anke kbar minni li jibqgħu jagħbuha u għadhom sal-lum il-ġurnata jilagħbuha din-logħba. Jekk inħarsu lejn l-idea tal-fandom, tajjeb mhux neċessarjament ta' Pokémon Go biss, però kull tip ta' fandom. X'taħseb illi hija l-iktar ħaġa li tolqtok minn din l-idea innifisha? L-idea ta' fandom, x'oltok l-iktar minnha? It creates a community li usually il-community is kollha nice. Ħadd mu jgħajrek, ħadd mu jitfak il-barra, ikollok xi opinjoni hot take ta' fuq serja jew fuq xi ħaġa, pereżempju Breaking Bad jew Better Call Saul jekk jgħidhom li mhux daqshekk sbieħ, ħafna mhux ħajkeċċuk. Xorta ħad tibqa' hemmhekk għalik u jibqgħu jissapportjawk sakemm ikollek bżonn bażikament. It creates a whole community bil-memes ukoll jgħinu ħafna nies li jekk kellek ġurnata ħażina taqbad tmur tara clips ta' show li vera tħobb tara pereżempju. Pereżempju jekk nagħmel xi kultant meta tkun id-dar, jekk naqbad ħażina immur The Office naqbad nintefan qod nara xeba clips ta' The Office u like il-mood tiegħi televate jagħna ħafna. U mbagħad nimur fil-comments, nibda nikkommentja u n-nies jibdew like jikkommentjaw lura bażikament. Żejn ħasek xi ħaġa daqsxejn differenti. Kull jkollok tagħmel tpinġija tajjeb tatu ta' xi karattru partikolari jew minn Pokémon Go jew inkella minn xi fandom oħra. Tagħmilha kieku? Mela, bil-qalb kollha anzi, għandi tatu spjanati wkoll fil-futur daqt għandi xi waħda mhux ma idea hawnhekk. It's an anime tattoo, like fuq guild bażikament tikkreawha, it's about friendship il-guild ukoll. Tagħmilha ma' hawnhekk, tfisser tkun parti minn dik il-komunità tagħhom u min jarak barra bit-tattoo wkoll ħajnduna li inti parti minn dik il-guild ukoll. Għaw ħafna tattoos li nixtieq nagħmel ukoll. Ta' Pokémon nixtieq nagħmel xi Pokéball jew madari jew ma saqajja x'imkien ovvjament ħadd tfaħħa. Wala qed nitkellmu dwar dan is-suġġett ta' tpinġija fil-fatt ippreparajna dan il-filmat qasir iltqajna wkoll ma' tattoo artist li jispeċjalizza f'din it-tip ta' tpinġija. Ħa naraw flimkien. Xogħol nagħmel stili differenti. L-iktar waħda prominenti u li tinteressani hija l-kultura pop. Inħobb impinġi karattri ta' anime, logħob u anke serji televiżjoni. Normalment in-nies iħobbu jpenġu xi ħaġa relatata ma' fandom li jħobbu bħal anime, logħba jew karattru ta' xi serje televiżiva. Għax ikun inspirhom xi karattru jew xi xena jew anke xi frażi.
bħala stil ta' tattoos fuq pop culture żdiedet ħafna. Ġiet in-norma. Stili oħra jsiru, imma kumparat ma' qabel żdiedu ħafna. Imma qed tara minn żminijiet qabel il-kultura pop fuq tattoos żdiedet ħafna iktar. Illum jagħmlu anke komma sħiħa fuq karattru jew fuq serje televiżiva. Illum in-nies qattaw ħafna ħin jilagħbu, ħafna ħin fuq Netflix, ħafna ħin jaraw televiżjoni. Bażikament qed iqattaw ħafna ħin fid-dinja teknoloġika. Alla volja l-kultura pop u l-fandom dejjem qed jevolvu, nemmen li mhux ħadd dispjaċihom il-qudiem. Meta jagħmlu tattoos fuq dan is-settur, ħafna drabi jpenġu ħabba nostalġja jew ikun inspirhom il-karattru jew anke jkun għallimhom is-serje. Nemmen li meta penġew it-tattoo kien hemm valur sentimentali. It-tpinġija xi ħaġa li forsi ċertu nies għadhom ma japprezzawx biżżejjed u jikkumpanja lil Dwayne issanna lil Mario Mallija, magħruf aktar bħala l-Panzer u x'hekk ngħidlek jekk ma jimpurtax. Ekku. Kif aħna? Mhux ħażin, ma dinha bomba. Ħajkolli nibda biex nistaqsik dwar it-tattoos illi għandek għax għadna kif rajna dak il-filmat u ma nistax ma nistaqsik dwarhom. Mela, li għandi huma daw it-tattoos tal-Ghostbusters u tan-Ninja Turtles. In-Ninja Turtles minn dejjem kont inħobbhom, ġifieri meta kont żgħir kien naħseb l-ewwel cartoons li qatt rajt f'ħajti. Fil-fatt anke t-toyline tagħhom bqajt ġifieri meta kont żgħir għadni sal-lum, ġifieri nixtrihom naħseb huma ħibqgħu f'qalbi żgur. U l-Ghostbusters dawk dħalt iktar fija l-ħaġa bħala cosplay. Ġifieri għandi l-uniformi tagħhom, għamilt riċerka fuqhom, bnejt il-proton pack u kollox fil-fatt anke l-karozza tiegħi min jaraħħa u min jafa ġifieri edda tal-Ghostbusters. Jarafhom għall-ewwel. Eżatti. Huma fandoms illi għadek tagħmel parti minnhom salhom il-ġurnata wkoll? Għadni nagħmel hija u strongly ħafna ġifieri, speċjalment in-Ninja Turtles. Issa li għadda forsi ftit żmien minn meta għamilthom daw. Ilu mhux ħażin, ilu 5 snin, 7 snin xi ħaġa hekk. Għalhekk issa li għadda ċertu żmien, tarhom estensjoni tal-imħabba li għandek lejn il-fandoms tagħhom kif tħares lihom issa li għajnedu hekk għadet il-biċċa u għadda daqsxejn ta' żmien. Tista' tgħid għadni u għadni nħobbhom ħafna, ġifieri kif għedlek. Toyline tan-Ninja Turtles għadni nixxi sal-lum, u ovvjament ħankompli, ġifieri nixtieq ikun fiq minnha, ma tistax. U l-Ghostbusters ukoll dik il-ħaġa li xintara l-arma tal-Ghostbusters tgħid ismani. Iva, islili bħala The Maltese Ghostbuster tgħid allura I marked, tifhem, immarkajta fuqi. Eżattament. So, hija, u jagħmlu ħafna ġifieri kien ħobbhom immens, ġifieri marbutin ħafna ma' qalbi. U taħseb li żżid xi tpinġijiet ġodda jew ta' dawn il-fandoms jew inkella forsi fandoms oħrajn? Ħanżid żgur. Ġifieri xi għandi diġà f'moħħi għandi nagħmel waħda ta' Star Wars, forsi għadha pitata anke inkompli nibni ma' jidi kollha u għandi oħra ta' All Might ta' serje My Hero Academia dak ukoll marbut ħafna ma' qalbi dak il-karattru u ħanamela bil-fors, hekk tista' tgħid. Dwayne, inti diġà kellimta dwar il-pjanijiet tiegħek li tagħmel xi tpinġijiet. All Might ukoll wieħed minn favoriti tiegħi bħala he's an inspiration. U wieħed mill-karattri l-kbar bażikament All Might huwa s-Superman tal-Anime Universe. U vera u għandu l-element tal-spiritu tiegħu huwa vera qawwi u kbira kulħadd għajmek bażikament l-speeches li jgħid fis-serja huma vera kbar. U tħossom f'qalbek vera. Meta taraw il xi ħadd illi ma tafuhx kompletament, però tinnutaw tatu fuqu ta' xi fandom partikolari illi intom tagħmlu parti minnha. Xi tkun ir-reazzjoni tagħkom? Isna tfal niġu. Jiena, issa pereżempju għara jarawni fejn persuna, mbagħad nara xi wieħed hekk. Ngħidlu inti tara Ma' Hero Academia. Jgħid li, ngħidlu proset hekk tipo
tieħu pjaċir għax daw l-affarijiet hekk kif taqbad tgħid, kif aħna Huma fihom. komuni, ma mhux daqshekk komuni fil-ġurnata. Eżatt, proset, eżatt. Il-tatu, il-flok u l-kappell jiena ġennent personalment. Like rajthom qed tilla jħobb ħafna affarijiet li nħobb jiena wkoll. U bdejna nitkellmu fuqhom fil-fatt hawnhekk qabel ma ġiena għamilna konverzazzjoni fuq it-TMNT. Għadna nitkellmu fuq il-logħba ġdida, il-film il-ġdid li ħajoħroġ, li ħajkun vera sabiħ u ħankunu hemmhekk probably Premier Day. Balla nies, kunu kollha palna jħobbu dat tip ta' affarijiet. Naħseb għal ċertu nies hemm barra li mhumiex parti minn din id-dinja ma jafux eżatt kemm kbira u kemm hawn nies involuti fiha u n-nies li huma involuti fiha sa liema livell iħobbu dan il-suġġett u din id-dinja kollha nistgħu ngħidu. Dik vera, fil-fatt Malta minn organizzaw anke Malta Comic Con. U tiskanta kull sena dejjem ikun hemm ammont inkredibbli ta' nies. U eżatti, komunità hija waħda kbira, ġifieri. By time kibret ħafna ġifieri, żgur. So Min ikun f'Comic Con kont jaflu xulxin kważi. Fil-faddant għajtna Comic Con ukoll. Ġenna nafu xulxin. Rani li besta bejn. Ta' Batman. Ġifieri ilu naqa, imma aħna nafhom ta' Comic Con għax sa close-knit community, imma mbagħad issa dis-sena kienet waħda mill-ikbar sena li kellna nies jiġu, ħafna nies ġew minn barra Malta wkoll ġew Malta. Fil-fatt kont il-bista l-Ghostbusters u ta' All Might ukoll, ġifieri ara kemm vera nħobbu ġifieri. Mara All Might. Naħseb din id-dinja kollha kompli tikber anki bl-għajnuna ta' pjattaformi online illi għenu biex jikbru ċertu fandoms. L-internet tagħmel fimni tista' tgħid kollox u mbagħad Netflix u anke through Facebook ikun hemm il-gruppi u hekk fimni anke kollox, anke tibda pereżempju jien li jien kollezzjonatur ta' toys u hekk tibda tfittex l-affarijiet u hekk u tidħol f'komunitajiet u hekk tibda tgħid l-allu men kbar ħafna dawn l-affarijiet tipo. Semmej daqsxejn il-figurini u xekk li tikkollezzjona, smaj daqsxejn jiena wkoll qabel li hemm xi ħaġa żgħira, hemm xi ħaġa żgħira. Mhux żgħira, Jaw, daw top ta' TMNT ta' ġifieri, u daw ma figures żbieħ u għolin ġifieri, ma jekk int għandek favura lihom hobby. Ma femtim xi doqxin gwija, ta' relax, U laqbadna xejn dan is-suġġett tal-figurini ħammura biex naraw filmat qasir li preparajna ltqajna wkoll ma' Dominic Rowan Tringali li jikkollezzjona ħafna figurini differenti wkoll ta' bosta fandoms differenti. Naraw flimkien. My passion began when I was 3 years old, right Christmas 1988 when I received my very first Nintendo Entertainment System. And it was the first time I remember my father and I really connecting about anything. Him and I would play Mike Tyson Punch-Out and Super Mario, and it was just a very happy time in my life. My most prized collectible is something that took me a long time to find, specifically that they would ship to me, which was the Wii Cyberbike. I didn't bring it today, but I brought the actual game itself, and it's about a 40-kilo stationary bike that physically links with the Wii and allows you to pedal and explore an open world using this stationary bike. In the world of Wii accessories, what they call peripherals, it's considered the holy grail and is really hard to find a good functioning one in good condition. I think that these will be the future of antiquing for people my age because they're going to want to hold on to that nostalgia and really kind of get a piece of it. Again, I think people enjoy the idea of going back to a simpler time in their life. I think also they're going to increase in value because as time goes on, people want to buy back their old toys or they want to get back a piece of their childhood. And then another thing is that the industry is kind of shifting away from physical media and more towards digital. We saw that with the PlayStation 5 and how there was a digital and non-digital version of it. And so you're going to see, I think, a shift in about 10 years where
they're going to stop making physical games, which will make the physical games themselves more and more valuable to collectors because there just will be fewer and fewer of them. Interessanti ħafna kif persuni jistgħu wkoll jagħmlu l-profitt minn dawn il-figurini. Panzer, inti għad kellek xi ħsieb illi tbieħ il-kollezzjoni li għandek jew inkella tparta tejja. Kalma naqra, ja. Ifimni li nbieħ il-kollezzjoni tiegħi. Alla ħares qatt, tifimni, ma nimmaġinax. Imma ejwa, jien pereżempju nħobb nagħmel deals pereżempju iktar mitfuq fuq vintage toys. Per eżempju, mmur daw il-flea markets, cardboard sales, u kien hemm daw il-toys li ma tantx għadek tista' tgħid ma ssibhomx. Allura, per eżempju, jien naf nara xi ħaġa, per eżempju, ħanibqa' fuq Ninja Turtles. Insib xi Ninja Turtle ngħid tara, da hemm tikit tal-persuna li kapaċi ħallasni iktar minn tal-jew. Allura noħodha bħala profit, imma in a way qed inżomm ukoll hobby tiegħi li qed nagħmel din affari nbieħ it-toys li nħobb. Fil-fatt issa wkoll bdejna bit-Toycon li hija xi ħaġa qisu bħal Comic-Con imma xi ħaġa żgħira minflok tkun ibbażat iktar fuq il-comics, iktar fuq it-toys u bniedem jista' jiġi jidħol jara l-imwejjed u jkun hemm vintage toys li kif diġà għadlek ikunu naqra rari jew ma tikx issibhom u tkun tista' ixjihom minn hemm. Ġifieri ejwa, mal-kollezzjoni tiegħi le. Naf li forsi din hija mistoqsija diffiċli għal kull kollezzjonist, però kull jkollok tażel xi ħaġa waħda mill-kollezzjoni kollha illi hekk javvera l-qalbek jew inkella għaddejt forsi minn ċertu affarijiet biex iġġib dik il-ħaġa partikolari, hekk l-iktar ħaġa l-qalbek li għandek fil-kollezzjoni. Vera, kif qed inti diffiċli immens, nista' ngħidlek jien. Imma hemm żewġ affarijiet partikolari li qegħdin vera l-qalbi. Il-Krang body jgħidulu ta' Ninja Turtles, għamlin jiftakar forsi fuq l-Italjunu dak li kien naqra ġgantek u kellu moħħa hawnhekk ġazaqqu, dak naqra diffiċli biex issibu hekk u l-istess ukoll it-Technodrome tagħhom fejn kien ġifieri Shredder, Bebop, Rocksteady fejn kienu it-Technodrome dik il-boċċa kbira bil-Caterpillar Trex u lajn fuq. Dik għal-kollezzjonatur ta' Ninja Turtles anka ta' vintage toys u hekk hija rar immens u meta kwestajta insomma għamilt parti żgħir, imma dik vera qalbi, dawk naħseb l-iktar żewġ affarijiet li għandha qalbi. U meta bdejt din kollha bdejta għal gost bħala hobby jew inkella kellek tir f'moħħok illi issir kollezzjonist? Mela, such toys collection u hekk dejjem kont jisim meta kont żgħir. Niftakar anka meta kont insifer ċertu affarijiet li ma kontx issibha Malta, kont immur ħabba fek, pereżempju papa xili, mbagħad ġifieri nkun kontent biha għax naf li hawn Malta mhux ħansiba. Mbagħad through time isek tnaqqas naqra mbagħad tikber isek. U niftakar darba sam naħseb 15-17 sena ilu kont mortant ħabib tiegħi u niftakar insib kardi ġifieri tkun għadha siġillata April O'Neil. U eżatti x'inrajta għatlu Mark, dik għal-beħ, għall-lifa. U kienet projdi fujara tajjeb, xtrajta, u minn hemmhekk, bum, daqshekk. Minn hemmhekk beda kollox. Eżatti, beda kollox, bdejt ilha bil-mod il-mod, bdejt nagħmel ir-riċerka, għat it's nice to be a collector. U llum ġifieri esplodejt minn jafx iktar minn hekk ġifieri. Għal min forsi mhuwiex mitħla ta' dan is-suġġett jew inkella ma japprezzax ix-xogħol tagħkom, forsi jasal biex jgħid li huma affarijiet ta' tfal għax tixtru toys, xi qed jgħidu nies hemm barra ngħidlek jiena, però kif tirreaġixxi għaliha din it-tip ta' opinjoni ta' dawn in-nies? Ara ħankun biex inftaħt biex orejt lin-nies li jiena nikkollezzjona dawn l-affarijiet kienet naqa' diffiċli għax kif qed tgħid inti. Ħafna nies jgħidulek inti ton fuq it-toys ton fuq il-flus fuq dak it-toys u hekk illu għalluk xtajtu daqshekk. Sfortunatament hija ikun hemm ħafna nies li jgħidu li għax daw toys ta' tfal u insomma bla bla bla. Imma wkoll nirringrazzja l-Alla, iż-żmien jisu nbidel u jisim meta nftaħt jien għamilt kuraġġ l-oħrajn u bdew juru li jkollezzjonaw hekk u tiskanta kemm ikun hemm imbagħad oħrajn jgħidu ara daw għandhom dawk ara jien isma' għandi l-puffi wkoll għax jien kollezzjonatur kbir tal-puffi naħseb tista' taħseb illi tkun waħdek. Eżatt. U mbagħad tara dak il-nies kollha. Kulħadd isma' għandu daw il-puffi tara il-lallu ngħidu kollezzjoni sabiħa. U daqshekk u nawej komunità anke jaraw li dak jibdew jifirħu hekk tipo ejjew da bħalna ġifieri fima bħalna ġifieri.
Imma sfortunatament għataw min huwa ma tantx jifhem fiha l-ħaġa allura imma u qed tipprova tispjegalu. Mhux hekk? Nifxili ta' ġifieri. U ħadd ieħor li jara l-kollezzjoni tiegħek, xi tkun l-ewwel reazzjoni tagħhom? Ara l-aħħar wieħed li ġie għandu l-kollezzjoni fejn is-soltu jgħid telerita. Għad kwiet minn. Għad kwiet hekk. Jifli kollox ħaġa. Asqal xejn, u mbagħad xinħareġ, ġifieri jien għalija dik xi ħaġa sabiħa xtejt. I'm doing a good job, ġifieri. Le, imma jitbelħu dik il-kelma żgħat. M'hemmx għalfejn tgħidli n-numru eżatt, però kieku jkollok tagħti valur lill-kollezzjoni kollha li għandek. Taħseb li jirnexxielek toħroġ b'numru jew. Valur ġifieri flus ġifieri jew. Valur monetarju, eżatt. M'hemmx għalfejn tgħidli kemm, imma jirnexxielek kieku it-tieni numru kieku jkollok taħseb f'numru. Le ta'. Imprezzabbli. Naħseb qabad il-Einstein hija ħdimil is-somma. Le, żgur. No. Għas-idea. U ġirejdu li per eżempju ma taf kemm għandek u hekk Alla ħares naqbad not kollox. Impossibbli. Suġġett interessanti immens, vera ħadd gost nitkellem miegħek dwaru, però l-ħin huwa dak li hu. U hawnhekk ser ikolli nagħlaq il-programm tal-lum ta' Int nixtieq nirringrazzja lil Dwayne u lil Panzer li kienu magħna għallum kif ukoll dak kollha li naqdu magħna permezz tal-filmati. Minn hawnhekk ukoll nirringrazzja lill-sponsors kollha tagħna u nfakkarkom illi dan il-programm huwa imtella mill-istudenti tal-Baċellerat tal-Midja fih dan l-Istitut tal-Arti Kreattiva. Għal-ġimgħa d-dieħla ħbieb. Grazzi lil ProTrade għas-siġġijiet, St. Albert Ironmongery u MFCC għall-għajnuna fis-set. U Logo Express għal-rigali tal-mistednin.